Mela issa waslet l-istudio il-mistidna tiegħi għattini darba f'ġimgħa. Loran Vella edha hawnhekk u ġabet magħha kopja din id-darba kopja firmata li hija grazzi ħafna. Grazzi Galin. Tar-rumanz il-ġdid tagħha Marta Marta. U apparentement anke jiena personalment ma stajtx nattendi għax kont qed nippreżenta tliet serat il-ġimgħa s-sibt u l-ħadd fl-ispazju kreattiv ta' avveniment ieħor, xtaqt immur għal wieħed mit-tliet tnedijiet jew tnedija fi tliet partijiet li kellek u ġveru. Bħal Balzan fil-Gallery Rosa Queer. Gallery Rosa Queer, ekku. U qed narak jiġifieri titbissem imlija b'enerġija llum naħseb li marret tajjeb hux. Ħafna, ħafna marret tajjeb. Dak li xtaqt nagħmel bit-tnedija irnexxa sew għax l-idea tiegħi kienet illi dan ix-xogħol letterarju jiftaħ diskussjoni fuq bosta affarijiet, bosta aspetti u għalhekk ħloqt tnedija fi tliet serati li titratta dawn l-affarijiet. Per eżempju, l-ewwel serata kienet dwar il-letteratura femminista. Illi kien hemm Kat Storace u Noa Fabri li tkellmu dwar il-ġeneru ta' dan ir-rumanz, kieku kellek tipprova tikkategorizza bħala x'tip ta' rumanz issej jaħlu, anke mill-lat ta' forsi li xogħlijiet bil-Malti li tista' tgħid dan huwa xogħol femminista, mhux li tantaw. Laqas naf nagħti eżempju, pereżempju. Hemm poeti li kitbu, pereżempju Maria Greganado li nista' nsemmi li kienet hemmhekk fil-fatt għas-serata li kitbet xogħlijiet femministi fil-poeżija tagħha, però xogħol rumanz hekk li jeżamina s-soċjetà Maltija storikament mill-lenti femminista m'hemmx. Imbagħad tkellmet ukoll Rachel Baldacchino li hija akademika u studjuża tal-letteratura li u xi ħaġa li ħarġet minn diskussjoni kienet illi importanti illi meta nanalizzaw il-letteratura Maltija, jiġifieri xogħlijiet li nkitbu ilhom li nkitbu u l-qegħdin jiġu malma u infaħħar ix-xogħol letterarju, hemm bżonn ukoll jkun hemm analiżi ta' da xogħlijiet x'kummenti qegħdin jagħmlu dwar il-mara, dwar in-nisa. F'dak iż-żmien forsi dik kienet ir-realtà, imma illum da diskors jiżgarra ħafna u mhux qed jiġi indirizzat. Jiġifieri dik kienet l-ewwel serata. It-tieni serata kienet dwar il-ġeneru u dwar il- kien hemm Omar Inxea li huwa storiku tal-ġeneru u Romeo Roxman Gatt li huwa il-kofundatur ta' Rosa Queer Gallery. Kif għedna darba l-oħra, Rosa Queer huwa arkivju fejn qed jiġu eżaminati, indirizzati forum alternattivi tal-maskulinità. Għaliex importanti li meta qed nindirizzaw soċjetà patriarkali bħalma hija Malta, x'qed jiġri ħafna drabi li jiġri u li il-mod kif ir-raġel jesprimi l-irġulija tiegħu ħafna drabi tkun tossika li tagħmel l-ħsar li u jaħseb illi dak huwa l-mod kif kun raġel, imma fil-verità qed ikollu impatt ħażin fuq in-nista madwaru. Jiġri nista' biex nagħtu eżempju, li tvarja bejn pereżempju l-fatt il-klassika Boys Don't Cry. Eżattament. Għal jiġifieri għall-estrem ta' violenza raġel isabbat, raġel trid tgħaddi tiegħu swat, eċetera. Li dak li iktar ma jkun pereżempju dominanti, iktar ma jsemma leħnu, iktar li jieħu spazju. Li trid taddi tiegħu dak li jkunx artistiku. Aha, li anke li din l-imġiba jista' jifhem frabija mal-irġiel l-oħra jħossu raġel fuq l-irġiel imma qed iħalli warajh tifriku dmija kif jgħid ir-rumanz. Apparti l-fatt li ovvjament irġiel li mhumiex tradizzjonali l-istorja l-irġiel, jiġifieri irġiel li huma ta' orjentazzjoni differenti, eċetera. Frat tħallna fuq dak il-
fuq dak l-aspett għax meta qegħdin niddiskutu l-ġenru għandna tendenza naħsbu fih bħala għandek ir-raġel għandek il-mara u mhux daku. U tantem sottiljezzi, tantem firxa sħiħa, firxa spettru wiesa ħafna ta' femminilità, maskulinità, imma fej tidħol dak li nsejħu fluidità tal-ġeneru, fejn il-ġeneru u is-sess ma jkunux ekwivalenti, għandek il-non binary pala forma wkoll tal-ġeneru fejn ma persuna tista' ma tidentifika mal-ebda ġeneru. Ġifieri dawn kienu aspetti li ġew diskussi b'mod profond immens, kienet diskussjoni li damet kważi satej f'sala pakkjata nies fejn kulħadd ħadd ma tniffes l-interess kien enormi. U kont vera kuntenta qed nara dan. Kienet sabiħ ħafna is-sibt. U l-ħadd? Il-ħadd rrid li tiġi analizzata, jiġu analizzati l-aspetti tal-saħħa tal-mara, il-drittijiet riproduttivi, l-idea tal-kontraċezzjoni u anke l-abort, mill-lat mediku u mill-lat legali, jiġifieri mhux sempliċement nies qed jgħidu l-opinjoni tagħhom, għax fil-kwistjoni l-opinjoni għandha tkun irrelevanti, hija iktar mill-lat l-implikazzjonijiet legali u l-implikazzjonijiet mediċi fuq il-mara meta ċertu drittijiet għadhom laqas biss bdew jiġu diskussi għaw Malta. Ġifieri da kien bidu ta' diskussjoni li hija meħtieġa ħafna għaliex ħafna nies milli rajt, din kont jien ma ngħix Malta, ġifieri jiena ngħix ġejja minn pajjiż Kattoliku ieħor fejn id-dritt tal-abort daħal pjuttost tard fl-Ewropa fid-disejnijiet minħabba din raġuni. Il-Belġju. U naras daqxej similaritajiet bej Malta u l-Belġju minħabba dak il-fatt. U pero ġejt minn għalija li hemm din il-resistenza, li verem din il-resistenza, mi ħafna ikbar mill-li stennejt. Ikbar mill-li stennejt, għaliex xaħġa li ma stennejt u li nara biza mill-li nitkellmu fuq dan il-fatt. Punt interessant, ġifieri qegħdin fl-2022 u bħala pajjiż mhux qed ngħid niftaħru jew qed nikkritika jew xi ħaġa, imma hemm din il-perċezzjoni forsi f'ċertu oqsma li mixjin il-qudiem u hemm ċertu progressività u daħħalna ċertu liġijiet, imma mill-point of view, mill-punt of vista tiegħek, jiġifieri qed tara biża u ma tħoss li. Le, u dan huwa punt importanti għaliex jekk il-pajjiż qed jitkellem fuq progressività u jagħti ħafna drittijiet il-gruppi minoritarji, l-LGBTIQ, nitkellmu fuq il-ġeneru u same-sex marriage u niftaħru li aħna l-ewwel fl-Ewropa. Daw l-affarijiet ma jistgħux iseħħu meta fl-istess ħin mhux qegħdin nittrattaw il-mara kif għandha tkun ittrattata. Ġifieri il-mara qatt ma nindirizzawha. Storikament il-kwistjoni tal-mara m'hemmx interess li nitkellmu dwarha. U jekk pereżempju l-iktar punt vera jaħraq f'din il-kwistjoni hija li inti tajt fil-letteratura. Le, mhux biss fil-letteratura, iktar fil-pajjiż inti xa taqbel miegħek. Le, ma mill-injoranza tiegħi fis-sens dan naħħar pereżempju il-kwota fil-Parlament u daw l-affarijiet di tot ġifieri ma dak li qed tajt qed ikun hemm ċertu forsi mill-opinjoni tiegħek id-diskussjoni mhux qed issir kif għandha ssir. Għax, qed ikun hemm diskussjoni, anke diskussjoni ta' pagament li jitħallsu gwali u hekk. Veru mhux ħafna, imma ġifieri dik naqbel miegħek żgur, imma xi ftit qed ikun hemm diskussjoni. Jekk il-ġisem tal-mara, il-mara stess m'għandix dritt assolut fuq il-ġisem tagħha, jekk f'ċertu sitwazzjonijiet l-istat jieħu kontroll fuq parti minn ġisimha kif jiġri meta ikun hemm tqala, mal-li mara toħroġ tqila,
titlef il-jiet fuq parti minn ġisimha fuq il-ġuf. Iġifieri. Ġifieri dik l-aktar ħaġa importanti. Le, iġifieri di hija importanti kollin dan wal inti il-ġismek huwa ġismek dak li jagħmel minn inti. Jekk inti f'daqqa waħda ħrixt tqila u m'għandekx minħabba pereżempju, hemm każijiet estremi ta' problemi ta' s-saħħa pereżempju fejn il-kwistjoni hija taħja mewt. Il-mara tista' tmut jekk tkompli bitqala. L-istat joħloq struttura fejn ma jħallix tiddeċidi x'tagħmeli bil-ġuf tagħha u issir kriminali jekk tipprova tneħħi din il-ħaġa li x'aktar xa toqtola. Iġifieri inti tgħid li la mhux qed issir diskussjoni fuq din il-biċċa xogħol l-affarijiet l-oħra huma jiġu sekondarji kważi. Bil-fors għax din hija oppressjoni enormi li il-persuni li jgħidu jiena ma rridx nitkellem dwar l-abort għax ma naqbilx. U dik il-biża li semmejt. Grazzi, imma tajjeb, inti ma taqbilx fajn tagħmilx abort, imma inti sinjali m'għandekx bżonnu għax kieku u jekk għandek bżonnu għandek il-liġi favurik, ġifieri inti għandek qiegħed f'sitwazzjoni privileġġjata, imma il-persuni li għandhom bżonn meta jgħidu isma' jiena qiegħda f'sitwazzjoni vera diffiċli nixtieq inkellem il-xatt ħadd ma ħajtik widna. U qed tgħid jiġifieri li mbagħad hemm biża' wkoll ta' min forsi. M'għandux opinjoni, imma laqas jiġi jiddiskuti palma kellek l-istadina inti minħabba l-pożizzjoni tagħhom jew forsi għax jibżgħu li jgħidu fuqhom jew hekk, jiġifieri m'hemmx dik il-libertà. Ifhem, jiena dan ir-rumanz l-ewwel dejjem nispeċifika li dan huwa rumanz letterarju, jiġifieri dan mhux xi dokument jew qed inresqu xi liġi jew hekk. Imma dan ir-rumanz qed jipprova jindirizza l-ispunt ta' din il-problema. U l-ispunt huwa il-parti essenzjali ta' din il-problema u li ħadd ma jrid jitkellem dwara. Allura jekk inti ħadd ma jrid jibda diskussjoni, qatt ma aħna ħanaslu, qatt ma ħanninbidlu, ġi nistgħu navvanzaw kemm irridu f'ċertu liġijiet oħra, imma din hija di teħtieġ diskussjoni. U fil-fatt jiena qed ħanagħti bidu għal din id-diskussjoni u stidentu u reklamajt u ndunajt li ħafna nies għażlu jiġu l-ġimgħa u s-sibt u meta wasal il-ħadd kien hemm ħafna inqas nies. Kien hemm xorta sala nies, imma ndunajt li kien hemm ċertu nies li kellhom ikunu hemm stidentom jien speċifikament għax naf li ma jaqblux u għettilhom ejjew għax importanti li titkellmu u importanti li tisimgħu għax dil-kwistjoni. U Marta huwa dwar hekk, kemm importanti li nisimgħu, hemm ħafna stejjer ta' dbatija ta' jasar x'inhu huma l-implikazzjonijiet tal-fema tiegħek li inti ma taqbilx, x'inhu kemm qed ibatu ċertu nies minħabba din l-opinjoni tiegħek. U di tot ġifieri u fil-fatt dejna forsi nattakkaw għad il-problema dwar. Tul is-snin immigranti, razzizmu, eċetera, bdejna niddiskutu, bdejna nikkonvinċu lin-nies biex jisimgħu. Imma minn naħad jekk inti tħoss li inti tħoss naħseb hija verità ġifieri, ma nistax ma naqbilx miegħek, illi d-diskussjoni fundamentali tal-problemi il-problema tal-mara, il-problemi tan-nisa mhumiex qed jiġu diskussi. Jalla ma forsi dar huwa bidu għall-diskussjoni li ġiet imnedija minn tmiem din il-ġimgħa, forsi tinżel fl-istorja. Qed tgħid li kien hemm sala nies ġimgħa s-sibt u l-ħadd kważi wkoll, ġifieri. Hemm interess li nibdew bil-mod niddiskutu u ġifieri jiena ċert li anke minn forsi ma biex ma nabort li qed jismana bħalissa ma jistax jinnega l-fatt li billi se diskussjoni. Żgur m'hemm xi ħażin. Le, importanti ħafna u għax altru pereżempju jiena nista' ngħid li kieku jiena noħroġ tqila u ma rridx it-tarbija, jien stess ma nixtieqx nagħmel abort, ġifieri din mhix kwistjoni ta' x'ħanagħmel jien, imma ma nistax jiena niddetta x'jagħmel bqija tal-pajjiż, speċjalment fejn hemm każijiet li huma estremi. Nies hemm nafu li hemm nisa li hija kwistjoni ta' ħajja u mewt tal-mara u xorta ma tawix l-għażla li tabortixxi. U
xaħġa li ħarġet mid-diskussjoni tal-ġimgħa tas-sib, skużawni. Mid-diskussjoni tal-ħadd, Desiree Attart, għax ma semmejtx l-ismi Desiree Attart li hija avukata u attivista. Li għamlet ir-riċerka dwar l-att legali l-abbord f'Malta kieku jiġi aċċettat u Chiara Frendo Balzan, ginekologa, kellhom din id-diskussjoni, xi ħaġa li ħarġet u di importanti nkunu nafuha. L-Ingilterra iżommu reġistru tal-nazzjonalità tan-nisa kollha li jmorru jagħmlu abort. All right. L-akbar numru ta' nisa ġo l-Ingilterra, ġo r-Renju Unit fejn isir l-abbor nisa minn barra l-pajjiż. Le, l-akbar ammont ta' nisa li għamlu l-abbor ġo r-Renju Unit huma Maltin. U dak ifisser per capita ġifieri jew bħala ammont, bħala ammont fl-ewwel fil-lista huma l-Maltin. Iġifieri da jfisser illi inutli noqogħdu ngħidu jien ma naqbelx u mhux ħa nivvota favur l-abbord ħalli jiena insalva il dawn it-trabi anġli li kieku jiġu abortiti. Le, liġi mhux verament qed issalvhom. In-nies xorta qed imorru jagħmlu abbord barra minn Malta u mhux l-Ingilterra biss. U dak ifisser illi kull ma qed nagħmlu bl-insistenza tagħna hi illi n-nisa li m'għandhomx mezzi biex jagħmlu biex isifru u jagħmlu abbord dawk qed jiġu mjassar li m'għandhomx il-mezzi, li m'għandhomx edukazzjoni, li m'għandhomx għajnuna, li m'għandhomx network li jgħinhom biex isolvu din il-problema. Dawk li qed dan ħareġ il ħadd ġifieri mid-diskussjoni u diskors li minn speċjalizzati ġifieri mhux nies illi sempliċement qed jgħidu l-opinjoni. Jalla diskussjoni sir u tkompli ġifieri bdiet forsi fit-tmiem din il-ġimgħa u sir. Marta, il-ktieb ta' Loran Vella, apparti dawn l-affarijiet li diskutejna ġifieri, ħarġu affarijiet oħrajn aspetti oħrajn tal-rumanz illi raħ sissa ħass li ħa minn dal-ktieb. Iva, il-rumanz huwa bħala kidba hija ftit esperimentali ġifieri meta tkellmu dwar il-ġeneru tar-rumanz innifsu għalkemm jiena nsejħlu rumanz kien hemm min ħass illi bħala rumanz huwa miktub b'ċertu mod illi huwa qisu għandek l-aspett filosofiku, l-aspett drammatiku, hemm min sejjaħlu dram fil-fatt. Ġifieri dik kienet interessanti l-mod kif laqat il-qarrejja. U ta' minn li semmu kol, li semmini għal-ġemma l-oħra li l-ewwel darba li dawn is-suġġetti qed jiġu trattati bil-Malti. Dik importanti ħafna, Iva, illi jiena qbadt karattri, personaġġi ta' etajiet differenti biex anka neżamina bil-Malti. Ir-realtà ta' karattri differenti fl-età, ġifieri għandek iż-żewġ nisa li għandhom 80 sena. Jiġifieri r-realtà tagħhom huma u jikbru f'soċjetà patriarkali u ma jixtiqux jgħixuha l-ħajja tagħhom bil-mod mistenni minnhom ġifieri li jiżewġu prattikament ikollhom it-tfal jew li jidħlu sorijiet. Għandek il-daw li għandhom 80 sena allura kif indirizzaw daw il-problemi u kif ħarġu minnhom, kif ħolqu soluzzjoni. Għandek karattru ieħor li huwa fluidu fil-mod kif jesprimi l-ġeneru tiegħu u għandek Damjan li huwa Damjan imma jisu jittranzixjonja għal Jean, Madame Jean, u għandek personaġġ ieħor li hija tfajla Maltija ta' 21 sena li għandha l-ġenituri Maltin, però hi twildet u għexet il-Belġju. Ġifieri għandha l-eruq Maltin, però għexet realtà totalment differenti. U tiġi Malta u tgħix b'din id-dar mal-personaġġi l-oħrajn u ġġib magħha dan il-bagol ta' ideat u ħsibijiet u realtajiet għaliex ir-realtà tagħha hija kompletament differenti u ċertu affarijiet qasbis taħsibhom fil-fatt meta f'ċertu punt tirrealizza f'diskursata ma' karattru ieħor tirrealizza li ċertu affarijiet għadhom ma ġewx indirizzati Malta huwa xokk enormi għalija. Ġifieri minkejja li għandha ruq Maltin, ġifieri kienet importanti u tikteb bil-Malti.
Ġifri l-Malti huwa din kienet importanti għalija għaliex daw il-kwistjonijiet għandna tendenza dejjem naqilbu għall-Ingliż biex niddiskutuha. Ġifieri kemm tal-ġeneru, kemm fuq il-femminiżmu, kemm fuq il-drittijiet riproduttivi, ġifieri hemm tendenza li peress li dawn il-kwistjonijiet qatt ma ġew miktuba bil-Malti. Allura laqas fil-letteratura Maltija, ġifieri mhux għall-letteratura biss qed ngħid imma dik kienet importanti li anke nsib il-lingwaġġ bil-Malti għaliex dawn huma affarijiet fil-qrib tagħha tal-identità tagħna, allura tajjeb nindirizzahom bil-Malti. Tajjeb, jiena naħseb li minn din id-diskussata l-aktar ħaġa importanti li qed toħroġ apparti l-fatt jiġifieri dwar il-ktieb innifsu nistiednu lil-kulħadd biex jaqrah. Li nisemaw, l-importanza li tisma, anka ma xi ħaġa li forsi instinctively, kif jaħdu bl-Ingliż, ma tħossla ma taqbilx magħha, imma listen, isma. Fil-fatt din interessanti għaliex għall-ewwel sena naħseb li kont qed nikteb dan romanz ma kellix titlu, ma kelli working title ovvjament, u l-titlu kien jismu Widna. Widna, mbagħad kien inbidel għal biex tisma widna trid, ġifieri għalija dejjem kienet il-widna li nisimgħu li nkunu lesti li nisimgħu stejjer differenti minn tagħna għaliex vera ħafna drabi m'għandniex problema biex ngħidu l-fema tagħna, imma għandna problema biex nisimgħu l-fema differenti ta' ħadd u naċċettaw. Dik hija l-empatija, xi ħaġa li skoprejt minn dan il-proċess waqt li qed nikteb, hija t-tifsira vera tal-empatija li l-empatija mhix sempliċement li inti tempatizza ma xi ħadd għax tifhem x'qed iħoss. Le, l-empatija u din għall-miti li l-analiżi li għamlet Rachel Baldacchino fit-teżi tagħha kienet minn hemm tal-lim ta' ġifieri li l-empatija hija meta xi ħadd qed jgħid xi ħaġa li vera ma taqbilx miegħu imma tagħmel dak l-isforz enormi biex tipprova tifhmu. U dik hija tremenda, jekk jirnexxilna nalmu lil nfusna, nissimgħu, nagħmlu dik it-taqbida biex nkomplu nisimgħu il xi ħadd li ma jaqbilx magħna u nippruvaw nifhmu minkejja li ma naqblux u nagħdru minkejja li ma nafhmux, kieku taf kemm insolvu problemi. Bl-Ingliż jgħidu walk a mile in his or her shoes. Imma f'dal-każ iż-żarbun irid tkun vera ma jiġikx. Dik diffiċli ħafna għax għandna tendenza naqsmu kollox fi tnejn, dali naqbel miegħu jien u fil-hemmhekk faċċata huwa dak kollu jisu f'kaxxa waħda, dak kollu l-ma naqbilx miegħu. U vera inħossuna li nissaħħu meta nkunu f'kumpanija ta' nies li jaqblu flimkien u biex jiru għad is-saħħa jikażbru l-oħrajn. Ma naqbilx magħhom. Ġifieri din huwa l-qofol ta' Marta. L-qofol, verament l-qofol. Ġifieri minkejja li tkellimt fuq affarijiet oħra bħala abort hekk, mhux dwar l-abort. Imma qed nieħu l-passi lura biex nipprova nidentifika x'inhi minn fejn ġejjin il-problemi kollha li għandna tal-li ma nifhmux, noppressaw il-xurxin, inkażbru, ma nistgħux naqblu, ma nistgħux naslu għall-konklużjoni, ma nistgħux naqblu għall-ftehim. Kulħadd dejjem isu ħafna żgħar, ħafna tgergir. Ġejja minn din illi aħna nissaħħu fil-fatt għalhekk jien naf il-ma min iż-żomm. X'kulurint. Taf kif din hija minn fejn ġej, inti ta' minn jgħidulek. Dejjem għandek l-identità qishek issaħħaha minn dak li int bil-kontra tal ieħor li ma taqbilx miegħu. Qatt ma nibdew with a speċi paġna vojta, irridu nimlewha tiġab xi diskrizzjoni ta' u dejjem irridu jisu minn flok niċċelebraw id-diversità, il-fatt li fil-verità. U l-interessaw ruhna f'xurxin u nitalmu minn għand xurxin. Fil-verità ħatmu l-istess. Fil-fatt hekk tibda taqbad żewġ persuni minkejja li jistgħu jkollhom ħafna fuq xi jaqblu, fil-verità mhumiex l-istess.
Ġifieri differenza dejjem ħajkun hemm. U naħseb huwa mod huwa importanti nibdew niċċelebraw id-diversità fil-forom kollha tagħha u nibdew nifirħu bil-kuluri kollha, sfumaturi kollha li jistgħu jeżistu milli nippruvaw naqsmu kollox f'abjad u iswed. Mela ħadd jiena ċert li ħadd ma jista' jinnega jew ma jaqbilx miegħek dwar dak li għadek hemmhekk. Loren Vella, lura għall-Belġju issa? Iva, għadha lura għall-Belġju. Rrid mal-nasal ħa niffinalizza l-traduzzjoni ta' Mutar Kuraġ, ma nafx hekk nistax nitkellem ftit dwaru da, dan proġett li issa dan imiss ġifieri il-Teatru Malta. Staqsajoni biex nitraduċi Mutar Kuraġ ta' Bertolt Brecht mill-Ġermani sal-Malti għaliex ħajittella minn l-jef settembru ħajkun jismu Ma Kuraġ. Ġviri, inti ta' fil-Malti, l-Inglis, l-Italjan, assumi għax inti tal-ġenerazzjoni tiegħi. Eżatt, il-Franċiż tgħix bil-Belġju, il-Flemish probabbli u kol. Xiftit le, vera nixtieq. Imma ta' fil-Ġermaniż ukoll. Il-Ġermaniż ukoll. Tajba biżejjed biex titraduċi l-Bertolt Brecht. Hemm xi ħaġa li ma tafx tagħmel. Ħafna affarijiet u għalija importanti li dejjem nibqa' nitgħallem għax jekk naħseb li wasalt għandi problema enormi. Eħe, ġuri dak u l-proġett santi sal-aħħar ta' Mejju biex pratikament lest dram imma nixtieq li kif nipperfezzjona, nirraffinaħ, għaliex diġà ħarġu ħarġet l-applikazzjoni għall-auditions fil-fatt. Biex jitella. U ġallura ħerqana ħafna, dan huwa parti mill-proġetti klassiċi ta' Teatru Malta, ġi daħi ġi publikat, flimkien ma' żewġ drammi oħra illi ġew tradotti wieħed minnhom minn Giusy Gatt u lieħor minn Evarist Bartolo. Daw kienu ġew tradotti imma qatt ma ġew publikati. Ġifieri issa ħad toħroġ pubblikazzjoni għal settembru fejn hemm dawn it-tliet drammi ta' Bertolt Brecht maqlubin għal Malti, ġifieri qatt ma ġew ippubblikati bil-Malti ġifieri vera. U Mutar Kuraġ li huwa dram vera importanti tantu hekk li jien Mutar Kuraġ użajtu għal Marta fatt. Kien diġà qiegħed id-dram kien diġà kien quddiemi. Meta nirċivi l-email jekk kienx interessata naqilbu għal Malti u vera fraħt ma seta ġiġi taħjar. Tajjeb, ġifieri dak il-proġett li miss u forsi xi kotba oħrajn qudiem jew m'għandek pjanijiet. Palissa qegħdin nikkunsidraw traduzzjoni ta' Marta l-Ingliż forsi nibdew minn partijiet żgħar u naraw. Għax anke f'Malta stess ikun hawn min forsi jixtieq jaqra bl-Ingliż. Ija, mela. Ovvjament l-idea hi li jiġi pubblikat fir-Renju Unit. Ġifieri dak huwa hemm ħafna proġetti dawn isu il-proġetti li hemm bħalissa imma kif nistgħu inkompluhom. Għax proġett importanti li żommu ħaj u nixtieq ukoll id-diskussjonijiet li bdew ma n-nies li kienu involuti f'dan il-proġett enormi Marta. Diġà tant kien hemm kollaborazzjoni sabiħa li diġà qed nitkellmu fuq possibilità ta' proġetti oħrajn. Tajjeb, Loren Vella, pjaċir kbir li inti kontaw kemm il-ġimgħa l-oħra kif ukoll illum, naħseb tħanna daqsxejn mhux ħażin fid-dettall dwar il-pubblikazzjoni ta' dan il-ktieb, Marta, romanz feminista, li nissuġġera u nissuġġerixxu li jinqara minn kulħadd. Tajjeb, jinstab fil-ħwienet tal-kotba, ovvjament. Nixtaqt ngħid, mela, l-ewwel li xtaqt ngħid ukoll li Marta il-pubblikazzjoni ġifinanzjata mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, dik importanti ħafna, li l-pubblikazzjoni hija e-books, jinstab għall-bejħ jew online, ġifieri għadna ma nafx hekk ħarġitx diġà ma ġeneralment online minn e-books jew Kishot il-mosta.
fejn għandhom ukoll il-kod b'hemmhekk u malli għadhom għadhom booksellers online ġri hemm il-link issibu għalbej hemm u Rosa Queer ukoll għandhom xi kopja il-gallerija li għal-Balzan eżatt. Isma, Loren, għal-fatt li kellek dawn it-tlett ijiem fejn kellek attendenza tajba għat-tnedija. Il-fatt li l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb ukoll ta' xi fondi forsi biex jgħin għal-pubblikazzjoni tal-ktieb fisser li hemm bidu ta' diskussjoni. Mhux kollox negattiv. Bdejna bil-mod. Jiena maċ li kollox negattiv. Maċ li kollox negattiv, qed ngħidha jien, imma jiġifieri mixjin bil-mod għall-diskussjoni. Nisperaw, nisperaw. Bdejna ndawru ir-roti. Hemmhekk inkun vera. Però jien diġà għalija huwa dal-proġett huwa suċċess kbir. Jiġifieri il-ġenerożità li rajt madwar minn nies kollha li kienu involuti u sejtom għall-pjaċir wieħed u tawni mija. Ġifiri jiena impressjonata bis-solidarjetà u l-ġenerożità ta' dawn in-nies li min jeddhom taf kif fl-ebda punt ma tkellimna fuq aspett finanzjarju pereżempju, dik għalija pjaċir enormi li qed innagħmluha b'imħabba kbira għax nemnu. Nemnu ħafna f'dan il-proġett. Kważi li jisu sar tagħhom. U għalija dak huwa suċċess li meta nagħmel xi ħaġa jien imma xi ħadd ieħor jieħdu u jkompli għaddej bih daqs li kieku tiegħu. Mela, allora Anvella, grazzi ħafna. Marta u għal-romanz tal-aħħar xi għandek sit elettroniku jew paġna fuq Facebook. Fuq Facebook Loren Vella u fuq Instagram ukoll. Biex in-nies ikunu jistgħu jsegwu informazzjoni aħbarijiet dwar l-attivitajiet tiegħek. Eżatt, fuq Instagram hemm kemm fuq ismi Loren Vella jew inkella Marta Loren Vella għal dwar iktar informazzjoni dwar ir-romanz. U anke jekk forsi jridu jtuk xi feedback. Ija nieħu pjaċir ħafna xi ovvjament il-kitba dik hi tikteb imma jekk ma tiltaqax mal-arrej forsi ma jkollokx kif tgħid feedback ta' x'ħass x'ħassew huma u jaqraw. Jiena nitgħallem ħafna, jiena nitgħallem mill-kummenti ġifieri pożittivi, negattivi, dejjem qed nitgħallem biex l-qarrej ħajwassalni għall-romanz jew l-proġett li jmiss. Loren Vella, grazzi ħafna li naqgħod. Grazzi lilek Colin tal-li dejjem tistidinni. Pjaċir.